Fisem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Grazzi lilkom Muslim minn Alla Missierna u Sidna Ġesu Kristu. Ħut il-eżis illum qegħdin nofru il-Quddisa għar-Ruħ Klejtin Kakija. U biex nitħejju tajjeb għal dan il-misteru li issa qegħdin niċċelebraw, ejjew nitolbu maħfra l-mulej għal dawk id-drabi li fihom inqasni. Int li sirt bniedem bħalna u salvajtna, mulej ħnina. Int li mittalina fuq is-salib, Kristu ħnina. Int li ftaħtilna triq tas-sema, mulej ħnina. Iħenna lina Alla li jista' kollox, jaħfrinna dnubietna u wassalna għal ħajja ta' dejjem. Nitolbu. U Alla intatina lill-Verġni Marija bħala Omm it-tama qaddisa. Fiħnina tiegħek għatina li bit-talb u l-għajnuna tagħha, aħna nittamaw dejjem fil-ħwejjeġ tas-sema, waqt li blem il-kollu naqdu dmirijiet fid-dinja. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla, u miegħek jgħix wisaldan fl-imkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ktieb ta' Ġoswe. F'dak iż-żmien il-mulej qal lil Ġoswe: illum nibda inkabrek f'għajnejn Iżrael kollu biex ikunu jafu kif jien kont ma' Mosè, hekk inkun miegħek. Issorna lill-qassisin li jġorru l-arka tal-patt u ngħidilhom kif taslu sa xfar l-ilma tal-Ġordan jifqu fil-Ġordan. U Ġoswe qal lil ulied Iżrael: ersqu l-hawn u semgħu il-kliem tal-mulej Alla tagħkom. U żied jgħidilhom Ġoswe: b'dan tarfu li Alla l-ħajl qiegħed f'nofskom u sejjer ikeċċi minn qudiemkom il-Kanaanin, il-Ħittin, il-Ħiwwin, il-Periżin, il-Ġirasin, l-Amurin u l-Ġebusin. Araw l-arka tal-patt tal-mulej sit l-art kollha sejra tgħaddi qudiemkom fil-Ġordan. Ħalli l-qassisin li jkunu jerfgħu l-arka tal-mulej sit l-art kollha, iniżlu riġlejhom fl-ilma tal-Ġordan, l-ilma tiegħu jofrħuh waqt li l-ilma jkun nieżel. Xi nies telqu mill-għerejjex tagħhom biex jaqsmu l-Ġordan, il-qassisin li kienu jġorru l-arka tal-patt marru qudiemhom. U meta r-reffija tal-arka waslu sal-Ġordan u riġlejn il-qassisin kienu jġorru l-arka messew ma' xifer l-ilma fi żmien il-ħsad kollu, il-Ġordan ikun mimli sa fuq ix-xtut tiegħu. L-ilma nieżel min-naħa ta' fuq waqaf u qam Gozz wieħed, il-bogħod ħafna ħdejn Adam, il-belt li qiegħda ħdejn Saraten. L-ilma nieżel lejn il-baħar tal-Araba. Il-baħar il-mielaħ ġie fix-xejn għal kollox u l-poplu qasam bis-swieq Ġeriko. Il-qassisin li kienu jġorru l-arka tal-patt tal-mulej waqfu fin-niexef f'nofs il-Ġordan u l-Iżraelin kollha baqgħu jaqsmu fin-niexef sa mal-poplu kollu għadda il-Ġordan. Il-kelma tal-mulej. Salm responsorjali ngħidu flimkien Alleluja, Alleluja. Meta ħareġ Iżrael mill-Eġittu, Ġakob minn poplu tal-Sim barrani, Ġuda sar is-santwarju tiegħu, Iżrael is-saltna tiegħu. Alleluja, Alleluja. Il-baħar raħu ħarab, il-Ġordan reġa' lura, qabżu bħal kbiex il-muntanji u bħal ħrief il-għoljiet. Alleluja, Alleluja. Xiġralek baħar biex taħrab, xiġralek Ġordan biex terġa' lura. Xiġralkom muntanji biex taqsbu bħal kbiex u intom għoljiet biex taqsbu bħal ħrief. Alleluja, Alleluja. Inqumu bil-wifqa. Alleluja, Alleluja. Ħajjiddi wiċċek fuq il-qaddej tiegħek, għallimni il-kmandamenti tiegħek. Alleluja. Il-mulej magħkom. Qari mill-Evanġelu skont San Mattew.
F'dak iż-żmien Pietru resa lejn Ġesu u qallu: Mulej, xi kemm il-darba jrid jonqos nieħija biex jien naħfirlu sa 7 darbiet? U Ġesu wieġbu: Ma ngħidlekx sa 7 darbiet, imma sa 77 darba. Għalhekk is-salta ta' smewwiet nistgħu nsebħuha ma' wieħed sultan li rrid jagħmel il-kontijiet mal-qaddejja tiegħu. Kif beda jagħmel dan, ħadulu qudiemu wieħed li kellu jagħtih 10,000 talent. Billi ma kellux minn fejn iroddomlu, is-Sinjur ordna li jinbiegħu hu, martu u liedu u kull ma kellu, ħalli bekk jitħallas id-dejn. Imma l-qaddej nxtaħet qudiemu jitolbu u jgħidlu: Sinjur, stabar ftit bija, kollox irrodlok. Is-Sinjur ġietu ħasra minn dak il-qaddej, batu u ħafirlu dejnu. Mela dak il-qaddej joħroġ u jiltaqa' ma' wieħed minn sħabu li kellu jagħtih mid-dinar. Qabdu minn għonqu u beda jafsu. Ħallas dejnek qallu. Il-qoddej sieħbu nxtaħet qudiemu jitolbu bil-ħniena u jgħidlu: Stabar ftit bija u rrodlok. Imma dak ma rridx jaf, maru xeħtu l-ħabs sa ma jrod kull ma kellu jagħtih. Sħabu l-qaddej jaraw il-ġrajja kollha u sewdu qalbhom ħafna. Marru għand is-Sinjur tagħhom u tarfulu kull ma kien ġara. Imbagħad is-Sinjur bata għalih qallu: Ja qaddej ħażin, meta jien firtlek dak id-dejn kollu wara li tlabtni bil-ħniena, ma kienx imissek int ukoll tħenna għal sieħbek kif ħennejt jien għalik? U saħan blaħrax Sinjur għalih u taħ fidejn min jaħqru sa ma jrod kull ma kellu jagħti. Hekk jagħmel lilkom issir li hu fis-smewwiet, jekk ma taħfrux li xulxin minn qalbkom. Kif temm dan id-diskors, Ġesu telaq mill-Galilija u mar il-Ludija fl-inħawi lem mill-Ġordan. Il-kelma tal-mulej. Hekk il-Vanġelu tal-lum jerġa' jfakkarna f'wieħed mis-suġġetti li niltaqgħu miegħu ħafna drabi fil-ħajja tagħna. Kif nafu d-differenza bejnna u bejn l-annimali, ili aħna għandna l-kapaċità li nkunu soċjali, għandna l-kapaċità nirrelataw ma' xulxin. Għandna wkoll il-kapaċità li nippjanaw fit-tul. Issa meta jiġri dan, kull wieħed waħda minna ikollu l-idea tiegħu. U hawn min ukoll jingħalaq fih innifsu u jaħseb iżżejjed għalih innifsu. Però dan jiġri wkoll bħala proċess naturali meta jkun hemm ħafna nies, ħafna ideat jaħdmu flimkien u Alla jinqeda bihom biex imbagħad nimxu l quddiem. Però fl-istess ħin jiġu mumenti li fihom xi ħadd iħossu imweġġa. U l-Vanġelu tal-lum jitkellem fuq dawn il-mumenti. U biex nifhmu l-esperjenza u min jgħidlek għadli ma ħfirtlux, ma nistax naħfrilha, ma nistax naħfirlu. Ħafna drabi il-diffikultà ma tkunx li l-persuna l-oħra ma ħfirtilix, imma tkun li forsi jien għadni mweġġa. U rridu nagħmlu differenza bejn li taħfer lil xi ħadd u inti tfieq mill-weġġa, dawk huma żewġ distinzjonijiet, u hemm oħra, option oħra li jista' jkun tkun saret inġustizzja. Naqbdu minn tal-aħħar. Jekk xi ħadd jisraq li dak li hu tiegħi u tkun saret inġustizzja miegħi, ma nistax jingħalaq ħalqi u naħfirlu. Għax jekk nagħmel hekk inkun nonqos mill-karità għalih. Anki l-Istess Ġesu jibgħathom fejn il-qorti meta saret inġustizzja. Jidhom ippruvaw irranġaw kemm jista' jkun qabel titilgħu il-qorti, però li tieħu xi ħadd il-qorti għax għamillek xi ħaġa kontra tiegħek, seraqlek dak li mhux tiegħek, li mhux tiegħu, ħadu minn għandek, hekk tkun qed tagħmillu għatt ta' karità. Għax qed hemm modi kif iġibu f'tiegħu biex dan in-nuqqas ta' mħabba ma jerġax jagħmlu. Mill-banda l-oħra hemm id-differenza wkoll bejn il-weġa u n-nuqqas ta' maħfra.
Jekk wieħed jgħajrek u forsi jiksrek, bla ma trid ħatħossok iweġġa. Però ma jfissirx li dik il-persuna tgħaddi sena sentejn ma tkunx ħfirtilha, forsi tkun għadek iweġġa. Jekk hemm wieħed iħobb iġib dal-eżempju, jekk lil dik il-persuna tara għaddejja fit-triq walla ħares qatt tittajjara karozza, inti tmur tgħinha, iċċempel l-ambulanza u jgħidulek ma tafx dik hija tibqa', dik oħti tibqa'. Jekk tagħmel hekk dak ifisser li inti fil-fond ta' qalbek ħfirtilha. Forsi għadek imweġġa. U ħafna drabi il-proċess tal-maħfra wkoll jieħu fit-tul. Jekk tnejn iġġieldu ma jfissirx li wieħed ħafer lil ieħor mill-ewwel għandu jkun ħbieb bħal qabel. Milux kien hawn il-futbol, ċerta plejers iweġġew. Meta jweġġew u jagħmlu treatment, jieħduhom għall-operation, mhux mill-għada jibdew jilagħbu l-futbol. Imma jgħidulhom trid tagħmel 6 xhur wieqaf issa, wara 6 xhur imbagħad terġa' tibda titrendja. Imbagħad forsi wara 9 xhur terġa' tibda tilgħab. U l-istess hemm bżonn li nħallu żmien biex meta jweġġek xi ħadd hemm bżonn żmien biex tfieq. Forsi fil-bidu wieħed iħossu jinqata' ftit lura, imbagħad bil-mod il-mod ir-relazzjoni terġa' tinbena. Għalhekk jew illum nitolbu l-mulejjenna biex nifhmu aktar dan id-don tal-maħfra. Fiskiet nitolbu fuq dan. U issa numu bil-wif ħarres u talbit tagħna lill-missierna tas-sema. Tolbuk Missier Ħanina għall-Knisja, għall-Papa, l-Isqfijiet tas-Saċerdoti biex il-Knisja tkompli dejjem tagħmel aktar ir-rieda tiegħek u tkun hi li tippromuovi l-maħfra. Nitolbu. Irresqulek Missier Ħanin ukoll is-sitwazzjoni ta' kull wieħed waħda minna. Għenna biex aħna wkoll mill-eżempju tiegħek nitgħallmu naħfru. Nitolbu. Irresqulek Missier Ħanin ukoll it-talba tal-Pellegrini kollha jiġu jżuru dan is-santwarju, mod speċjali tal dawk li jkunu għaddejjin minn xi diffikultà. Nitolbu. U issa fiskiet jew resqu talbna lill-missierna tas-sema. Nitolbu dan kollu bi Kristu Sidna. Tolbuti bis-sagrifiċċju tiegħu tagħkom ikun joġob l-Alla l-Missier li jista' kollox. Il-qamulej it-talb tal-poplu tiegħek flimkien mal-offerta li ġabillek għas-sagrifiċċju biex bit-talb tal-Verġni Marija ebda xewqa ma tkun għal xejn u kull talba tiġi mill-qwa. Bi Kristu Sidna il-mulej magħkom. Nerfgħu qlubna l fuq. Niżżuħar lill-mulej Alla tagħna. Sewa u xiraq tas-sew tajjeb ta' ġid tas-salvazzjoni tagħna li nagħtu ġieħ bit-tifħir kollu tagħna lilek mulej Missier Qaddis li tajt il-Ġesu Kristu ħajkun l-awtur tas-salvazzjoni għall bnedmin kollha u tajthom lill-Verġni Marija bħala xempju tat-tama tas-sema. Għaliex il-qaddejja omli tiegħek fih qiegħdet it-tama kollha tagħha.
iwafqet it-tama ta' bin il-bniedem li ħabbru il-profeti u nislitu fil-fidi. Bimħabba kbira qdietu fil-ħidma tiegħu u sarethom il-ħajjin kollha. Il-aqwa u l-ogħla frott tal-fidwa hiju koll l-oħtluliet kollha ta' Adam li huma mmexxin lejn il-ħelsien sħiħ tagħhom iħarsu lejja bħala sinjal ta' tama żgura u ta' faraġ sa ma jasal jum il-mulej fis-sebħ kollu tiegħu. Għalhekk nissieħbu mal-qtajja tal-anġli u ferħ kbir infaħruh u ntennulek. Għaddiż. Mulej Alla tal-eżerċiti, is-smewiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fl-ogħla tas-smewiet, imbierek minn ġej f'isem il-mulej. Osanna fl-ogħla tas-smewiet. Għaddiż tas-sew int mulej, inti lajn ta' kull qdusija. Għaddes għalhekk nitolbuk dan l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu li meta kien se jingħata biex mir-rajħ ibati ħal ħobs radd il-ħajr qasam tali d-disċipli tiegħu u qal ħudu u kulu il-kol minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara li klaħa l-kalċ reġrat il-ħar tali d-disċipli tiegħu qal ħudu u xorbu minnu il-kol għax dan huwa l-kalċ ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem. Id-dem li jxerret għalikom u għal-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi. Nħabru l-mewt tiegħek mulej, nxandru bil-feħl għaw minn tiegħek, nistennew b'sama tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalġ tas-salvazzjoni. U rroddulek ħajra xogħġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokontana nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed li jenna nieħdu sem il-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. Wettaqa fl-imħabba, fl-imkien mal-Papa Franġisku, l-Isqof tagħna Anton u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar f'Klejtin, ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-seb tiegħek. Ħenna lina l-kol nitolbuk. Għatlina u koll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġni Mqazza u Malla Marija, żewġa Giuseppi, l-Apostli u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom, infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu Ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu, jingħata lilek Alla missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu, kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Immexxija mill-istess Spiritu li mexxa lil Ġesu ejjew nitolbu t-talba li hu stess għallimna. Missierna fis-smawiet, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li tritint kif is-sema hekk fl-ard. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dnubietna, bħalma naħfru l-minuħati għalina. La ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Ħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tieba u ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw il-lena u l-miġi tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li jgħid l-Apostli tiegħek inħallilkom isliem nagħtikom isliem tiegħi. La tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija slim u laqda li int trid fija, int li tgħix fis-Saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin.
ħaruf talla, neħid nubiet ta' dinja ħenna lina. Danu il-ħaruf ta'allam, danu li neħid nubiet ta' dinja, ħen jindawk li huma mistidna għall-ikla tal-ħaruf. Il-ġisem ta' Kristu. Miftuħa
nitolbu. Issa li tqarbilna bis-sagramenti tas-salvazzjoni tal-fidi, fiċ-ċokontà nitolbuk mulej biex aħna nqimu bid-devozzjoni kollha lill-Verġni Marija Omm it-Tama ikun jistħoqilna sehem magħha fl-imħabba ta' dejjem. Bi Kristu Sidna ejjew inkomplu din il-mixja tal-Kwindiċina billi ngħidu flimkien it-tliet Ava Marijiet li talbitna nitolbu Ommna Marija minn dan is-santwarju. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirkint fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirkint fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirkint fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. O Marija wisq grazzjuża, inti l-om li żriet glorjuża, inti l-bint, inti l-arusa tal-Qaddisa Trinità. Mela lilek o Marija, aħna nagħtu kull foħrija, sabiex miegħek imennija niġu żgur fl-eternità. Il-mulej magħkom. U jberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispiritu Santu. Morru u għejxu fil-paċi ta' Kristu.